Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-Viżjoni Malta 2050 mhux biss pjan imma wegħda li nemmen għandna nagħmlu ma' nfusna bħala poplu Malti Wawċi. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela meta indirizza l-għoq tal-konferenza Envision 2050 li tħejji il-Viżjoni Malta 2050. Dr. Abela sostna li Malta reżiljenti hija Malta li tista' teleb l-inċertezzi globali fl-waqt li tkompli tirnexxi mingħajr ħadd ma jaqalura. Intqal li din il-viżjoni mhux se tkun dokument statiku imma qafas ħaj adattata ħtiġijiet dejjem jinbidlu s-soċjetà u l-ekonomija tagħna u għattenna li biex pajjiżna ikompli jagħmel suċċess iridu l-isforza kulħadd fosthom il-komunità tan-negozji li esprimu fiduċja f'pajjiżna. F'din il-konferenza għadda messaġġ b'mod virtwali il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-Ġustizzja bejn ġenerazzjonijiet Glenn Micallef huwa awgura l-pajjiżna hekk kif Malta qed tħares il-qudiem waqt li tipprepara lilha nnifisha għal ġejjieni. Din il-konferenza kienet mifruxa fuq 3 ijiem fejn ġew diskussi 4 temi differenti f'workshops differenti. Dawn jinkludu it-tkabbir ekonomiku sostenibbli, il-kwalità tal-ħajja, it-titjib ta' reżiljenza pajjiżna u l-użu intelligenti tal-art. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Il-pass li jmiss fil-fażi ta' konsultazzjoni huwa li fl-abbozzar ta' dan id-dokument jittieħdu suġġerimenti li ħarġu minn dawn il-workshops. Din il-konvenzjoni kienet biss waħda minn serje ta' metodi ta' konsultazzjoni li għaddejjem bħalissa fit-twassil ta' dan id-dokument. Dawn jinkludu intervisti dettaljati u sondaġġi mal-pubbliku u konsultazzjonijiet ma' msieba soċjali. Wara it-tnedija tal-pilastri tal-viżjoni, il-konsultazzjoni titkompla bilan li kulħadd ikun parteċipi f'dan il-pjan holistiku li se jwetta il-Gvern għal pajjiżna.